Id-dawl li xeħtet id-dikjarazzjoni tal-assi ta' Tonio Fenech fuq ix-xogħol li beda jagħmel wara li l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali u għalhekk ma baqax Ministru tal-Finanzi tikser l-standards politiċi li Simon Busuttil ilu jippriedka fuqhom dawn l-aħħar xhur. Il-Prim Ministru Joseph Muscat innota kif dan huwa test ieħor ta' kredibilità għall-kap tal-oppożizzjoni illi sissa tkellem ħafna dwar trasparenza iżda qatt ma ħa passi. Standards illi li tibellalna li għandu Simon Busuttil, Tonio Fenech sal-lejla irid ikun irreżenja mill-Parlament. Dik hija l-uniku triq li għandu. U ma jiġix jgħidilna illi ma sar xejn illegali. Jien bħala Prim Ministru ħadd passi anka meta ma sar xejn illegali imma ma konniex korretti 100%, dik hija d-differenza. Muscat fakkar kif fi Spanja Ministru irreżenja meta sab ruħu fl-istess sitwazzjoni li qiegħed fiha Tonio Fenech. In-nuqqas tazzjoni ta' Simon Busuttil meta affaċċjat bl-iskandli li ħamġu lill-esponenti nazzjonalisti ta' madwaru mhijiex l-unika mod li bih il-Partit Nazzjonalista qed ikun il-partit ta' double standards. Hemm ukoll l-iskema ta' dejn sigriet iċ-ċedoli, deskritta bħala iż-żerrija tal-korruzzjoni. M'hemmx dubju illi n-nies qed jistennew il-kap tal-oppożizzjoni li jirtira din l-iskema skandaluża illi evvinta huwa stess. Għax dan id-double standards huma xi ħaġa jieħu għalih li ngħidlu double standards. Imma dik hija l-verità. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern huwa wieħed trasparenti, tant li se tinbidel il-prassi stabilita minn gvernijiet preċedenti dik li l-kuntratti pubbliċi ma jkunux ippubblikati. Sa tmiem din is-sena, il-kuntratti ewlenin kollha ta' dan il-Gvern ħajkunu qed jiġu ippubblikati. Imxejna fuq l-ixxu tal-governanza mod prattiku ħafna, barra l-kwistjonijiet tal-whistleblower, tal-preskrizzjoni, tal-finanzjament tal-partiti. Il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera wkoll għall-aġir distruttiv tal-oppożizzjoni fil-konfront ta' istituzzjonijiet u karigi indipendenti fejn appella lill-oppożizzjoni biex tkun responsabbli u ma tfixkelx in-nomina ta' Leo Brincat fil-qorti tal-awdituri.